Il-gvern ta' Roberta Bela qiegħed ikompli jnaqqar mill-poteri tal-kunsilli lokali hekk kif ġurnata wara l-oħra il-kunsilli qed ikomplu jonqsulhom is-servizzi li xi darba kienu joffru. Dan intqal f'konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista indirizzata mill-kelliem mal-kunsilli lokali Derin Karabot u l-koordinatur tal-kunsilli lokali f'isem il-Partit Nazzjonalista Charles Bonello. Id-deputat Derin Karabot insista li l-gvern ma jemminx fil-kunsilli lokali hekk kif il-konsultazzjonijiet dejjem qegħdin jonqsu. Sena wara sena bdejna naraw it-tnaqqir, bdejna naraw l-infurzar le, il-kunsilli lokali m'għandhomx jasmu u mar kollox f'post iċċentralizzat għand il-leża. It-traffiku u trasport, il-kunsilli lokali b'konsultazzjoni ta' xejn, kollox taħt awtorità waħda, it-Transport Malta. Il-ġbir tal-iskart riċentament rajna illi wkoll deċiżjoni tal-gvern li jittieħdu mill-kunsilli lokali u jingħataw lir-reġjuni. L-ippjanar, konsultazzjoni ta' xejn mal-kunsilli lokali u kollox taħt awtorità waħda, l-awtorità tal-ippjanar. It-tarmak u t-toroq l-istess, deċiżjoni oħra, il-kunsilli lokali xejn u kollox għand Infrastructure Malta. U issa anke it-tindif tat-toroq. U qal il-gvern irid iżomm il-poter kollu fideh sabiex bil-mod iżarma il-kunsilli lokali. Derin Karabot tenna li l-gvern mhux jemmen fl-għażla tal-poplu meta n-nies jivvutaw għall-kunsillira u għalhekk jibqa' jnaqsilhom l-importanza. Huwa fakkar li kien il-Partit Nazzjonalista li wellet il-kunsilli lokali u li dejjem se jibqa' jemmen fl-importanza tagħhom u tenna li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jiġġieled sakemm il-kunsilli lokali jingħataw l-importanza li tixirqilhom. Min-naħa tiegħu il-koordinatur tal-kunsilli lokali f'isem il-Partit Nazzjonalista Charles Bonello qal li tul is-snin ittieħdu numru ta' responsabiltajiet mill-kunsilli lokali u kif mhux qed issir konsultazzjoni magħhom fuq diversi proġetti. Huwa tenna li pajjiżna ma jistax jibqa' sejjer lejn din id-direzzjoni għaliex il-poplu kapaċi jitlef l-interess fil-kunsilli lokali u issa l-gvern jaff juża din l-iskuża sabiex ineħħi l-kunsilli lokali darba l dejjem. Id-demotivazzjoni illi dal-gvern qiegħed il-mod kif huma qed iħossuhom imwarbin mis-sistema kollha tal-kunsilli lokali. Mhux qed nirreferi għal kunsill lokali partikolari, qed nirreferi għas-sistema ġenerali li l-gvern biha qed jitratta l-kunsilli lokali. Dan huwa ħażin, nispera li aħna mhux ħankomplu mixjin f'dik id-direzzjoni. Aħna qegħdin noqorbu lejn elezzjoni ta' kunsilli lokali fl-2024 u dan ma jewgor tajjeb xejn. La għall-parteċipazzjoni ta' nies li jitħajru joħorġu għal dawn l-elezzjonijiet u anke għan-nies illi jiddeċiedu li jmorru jivvutaw. Dan huwa skoraġġiment. Giulia Falzon għal Net News.